Competizioni SMS al moduli Shard Ottobre, l'itista Trapheck. iPad Mini 3, 16 gig. Sapiste partecipa e bate SMS safo 5061-5011. Testate bate SMS voit io dedica sapiste registra din il competizioni. Salvi è tutto l'etinto ottobre 5061-5011. Cu l'SMS si suat mini o hamsin centesimo. Acta mati bate SMS, acta rande chi chance l'itir bahma One Radio. 92.7 iPad Mini 3, 16 gig, al maturi Shard Ottobre. Dan regal se ritella flow il gimata novembre fu One. One Radio. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Paola, 21668880. Finestro, the most advanced PVC aperture systems suitable for the Maltese climate. Call 2146-3522 for a free quote. Shopping is magic. It's fun. And it's worth it. Hotspot Magazine, great deals at home. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. In the house jirringrazzja lil Living Concept, Spot On Supplies, Finestril, Casa Nova, KHS u Hotspot Magazine. Is-sera tat-tajba u in-the-house ukoll jiena qatt mal-programmi kollha li taw bidu propju għal din l-iskeda tal-ħarifa 2015 fuq l-istazzjon One. Minn qalbi ngħidilkom grazzi anke tal-appoġġ li tagħtu l-kull programm, naf li ħafna minnkom issegwu minn ħaġa l-oħra, nista' ngħid li l-iskeda hija mimlija, allura żgur li għandkom x'taraw fuq dan l-istazzjon. In-the-house se jkun qed iżommilkom kumpanija kull nhar ta' ġimgħa fis-sitta il-ħin li drajtu b'repetizzjoni kull nhar terba fis-sitta wkoll imma din id-darba ta' filgħodu għal dawk li jbakru kmieli. Tista' tgħid li din il-ġimgħa ta' dbidu għal ħafna affarijiet ġodda. Rutina ġdida l ħafna minnkom, speċjalment dawk il-ġenituri li tfal tagħhom marru lura l-iskola. It-temp donnu kompla jakkomponja il-bidla, jiġifieri kellna ħafna affarijiet għaddejjin din il-ġimgħa. Xi wħud jgħidu lit-temp jgħin li jinbidel u anke jtik dak hekk dek li tħoss li ġejja li qegħdin fil-fatt fil-ħarifa. U wħud jgħidu li jtellef xi ftit, speċjalment bħal dalgħodu fejn kulħadd ikun irid jasal fuq il-post tax-xogħol jew inkella tfal l-iskola u jkun hemm il-maltemp. U ovvjament jagħmilha daqsxejn aktar diffiċli biex kulħadd jasal il-post fejn irid jasal fil-ħin. Intant wasal weekend ieħor, allura bla dubju dan il-weekend anke joffri xi ftit rilassament għal dawk li kellhom xi ġimgħa diffiċli u apparti minn hekk il-programm tagħna huwa lest mimli mal-mistiedna tagħna biex jtikkom ħafna idejat. Din is-sena bħal kull sena imma dejjem minn sena l-oħra ikollna affarijiet ġodda u sentukom xalata ta' filmati affarijiet ġodda affarijiet interessanti biss ngħidilkom li anke ħan introduċu prodott fil-programm tal-lum li qatt ma rajtu fuq il-programm in the house, jiġifieri ibqgħu magħna sal-aħħar u titilfux lanqas minuta.
Ħanfakarkom ukoll li għandna ħafna affarijiet għaddejjin, għandna ħafna kompetizzjonijiet għaddejjin, kompetizzjoni li jistgħu jrebħukom rigali sbieħ, però ħanibda billi ngħidilkom ftit ftit dak li għandna preparat għalikom. Xi ħaġa l-introduċejna din is-sena hija r-rokna Saqsi lill-Manwel. Il-Manwel drajtuh ikun magħna minn skeda l-oħra, però għal din l-iskeda mhux ser ikun magħna fl-istudio, imma propju se nkunu aħna li nwaslulu il-mistoqsijiet tagħkom dak kollu li tixtiequ ssaqsu, tixtiequ tgħaddu fejn jidħol amara, kif se tpoġġu xi affarijiet fid-dar, xi mistoqsijiet jinnaf fuq art, fuq wallpaper. Dak li tixtiequ ssaqsu se nkunu qed ngħadduh aħna lill-Manwel. Ġifieri mill-ewwel ħanħeġġiġkom biex iżżuru il-paġna tagħna fuq Facebook In The House Malta jew inkella tistgħu wkoll tagħmlu kuntatt magħna permezz ta' email fuq inthehouse@one.com.mt. Ibatulna il-mistoqsija tagħkom u aħna stess se nkunu qed inwaslu ilu u se jkollu tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet tagħkom. Ġifieri ħudu din l-opportunità, tafu li anke matul is-sajf kien hemm minanka batli fuq l-istess paġna biex isaqsina minn fejn nista' nixtri dik u minn fejn nsib l-oħra u forsi kif ħanagħmel hekk u jien xorta bqajt ngħaddi l-mistoqsijiet tagħkom il-mistiedna kkonċernati. Ġifieri ħudu din l-opportunità u għamlu użu minn dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni biex tibatulna id-diffikultajiet tagħkom. U ħanintroduċi l-ewwel mistiedna, wiċċ familjari fil-programm In The House u anke magħkom it-telespettaturi Olivien Kalleja, Lighting and Interior Designer. Kif inti Olivien? Tajba, ninsab tajba, grazzi. Sabiħa bħal dejjem back in shape ukollin. Iviva, wara sajf. Kelli bżonnu da sajf, kelli bżonnu. Persważa. Jien u Olivien konna qegħdin bil-qiegħda u hekk għadna. Għadna laqas irridu nemmnu li għaddew tliet xhur mill-aħħar li rajnikom. U jiena daqshekk fil-fatt illi ma nara mill-aħħar li rajnija fuq il-programm, ġifieri iż-żmien itir. Kif taffettwak lilek ir-rutina Olivien? Tgħinek jew tajt aħjar għadna fis-sajf? Lejna r-rutina fis-sajf ukoll. Eħe anke fis-sajf ir-rutina tibqa'. Mela inti fejn tar-rutina? Ħafna. Fuq 15 pawissu ma fija rutina dejjem. Tajjeb. U t-temp jaffettwak lilek il-maltemp jew il-blazzi? Ifhimni nippreferi l-blazzi imma tgħix bħallum u bħallum ikun daqsxejn disrupting bħal dolodu. Għandek staġun favorit? Leta, kolla fija, u sabiħ li jimbidlu. Nizba ħagġa. Il-bidli fimni, sabiħ. Għaxċej ma jindara. Ekku, ekku. U tkun qed tistenna kollox, pereżempju, issa mill-lew nibdew ngħidu, issa ħajja tal-imiliet, nistennew il-miliet. U mbagħad taddixxi twa anke s-sajf nerġgħu nistennew ħajja. Il-staġuni kollha għandhom is-sabiħ tagħhom mhux. Ekku. Ħafna. Olivien fil-fatt anke permezz ta' ritratti li qasmet magħna spiratni għal is-suġġett li xtaqt niftaħ bih għall-programm tal-lum. Qegħdin taraw anke kuluri, fis-set tagħna kuluri differenti minn dawk li laqajna laqajnikom magħhom is-sena li għaddiet. U propju għattilaw li vjen nixxieq niddiskuti ftit. Il-kulur fid-dar. Għax kultant għalkemm huwa sabiħ ħafna, meta niġu biex nintroduċu il-kulur, nibdew ngħidu ma kulur se nagħżel. Fejs, li ma qisu dak il-kulur li ħajkompli għabbina ma dak li għandi fid-dar? Ħammur għall-favorit tiegħi, jew għandi ninsa l-favoriti tiegħi u mur għal dak li jixraq lid-dar. Allura ġieli l-kulur joħolqilna xi ftit ta' problema. Iva, u kif fil-verità konna qed nitkellmu fuq l-istaġuni, l-ħaġa li nipprova dejjem nitkellem fuqha hija illi kulur f'dar mhux kulur flibsa. Mela mhux ilbistu l-lum u illum ġurnatek illum għandna tempek allura ħanqabbel, mela l-kuluri li rridu nażlu d-dar rridu jkunu għal sħana tas-sajf, għal kozi fix-xitwa u sbieħ mal-burdata kollha li konna differenti dejjem, jiġifieri dejjem titkun welcoming. Mela allura tkun ftit tricky. Sewwa. Imma jfisser li limitata allura li ma kuluri se nagħżel? Le. Mhux li ma kuluri ħa tagħżel limitata f'liema stage ħaddaħħalhom. Mela il-verità d-dar hija build-up. Sewwa, build-up of layers għalfejn għax nibdew mix-xell, jiġifieri mill-ġebel u s-saqaf, sa ma jkun livable. Mela f'liema stage jiena ħandaħħal il-kulur. Fix-xkien se nibda naħseb fuqu. Fuqu. Għax nibdew ngħidu għandi ħafna fuqux naħseb kif se nqassam li maqċina ħa nagħżel allura sa l-kulur jista' wkoll trid naħseb fuqhom. Iva, mela. Allura biex nagħtu ftit pariri, bażikament l-ewwel ovvjament issir il-layout u kollox. Imma meta niġu għall-kulur il-bażiċi x'jiġifieri il-kulur tal-madun tal-art illi dak ma tbidlux mal-istaġun. Il-kulur
Allora, il color tal-kċina, għed ħan il-ħu open plan, sewa. Il-color tal-kċina li jaqqas ma tbidlux ma l-istagġun. Forsi tbiddila għal ċertu snin, ma. Mux ma l-istagġun. Mux ma l-istagġun. U meta tkun infaqt ħafna fi kċina sabi ħagġi ma tbidlux. U għal-kem il-kuluri tal-ħitan, tal-feature walls, tal-textured paints, illi ovvjament għanna ħafna iktar ċans nbidluhom, però rridu noqogħdu ftit attenti l-ħajja maġla nispiċċaw nindraw, nispiċċaw ikun hemm affarijiet oħra, jiġifieri fil-verità m'għandniex ċans noqogħdu mad-dar mela rridu nkunu prattiċi fejn ħandaħlu l-kulur. Dak li ngħidulu volume, kemm hu volumetric il-kulur li ħandaħlu x'jiġifieri, jiġifieri kemm dan ħajaffettwani. Allura jekk forsi naraw wieħed mir-ritratti li għandna, nkun nista' forsi nagħti ftit eżempji ta' kif. U anke fejn se ndaħlu l-kuluri għax imbagħad wara nażluh, irridu naraw fejn se nagħmluhom. Pereżempju hawnhekk dan f'dan ir-ritratt perfett li qed naraw, hawnhekk qed naraw warm tones għax għalfejn bażikament mela meta nażel il-madum tal-art konna naturali ħafna. Meta ntażlu l-kuluri tal-ħitan konna naturali ħafna, kemm forsi f'xi ritratti oħra ħa naraw li hemm iktar minn kulur wieħed. Però mbagħad ħa naraw illi fl-istess ħin il-kitchen tajnija żewġ kuluri u quite contrasting għax għandna l-injam skur u għandna l-gloss abjad mela quite contrasting, però għadna fuq in-natural palette. Sewa, issa. Għax forsi għaw min jisu bħala kulur, għax dik oħra aħna l-abjad ukoll u l-iswed ukoll. Imma dak li jkun kulur jirreferi għal-orange, blu, saturated. Allura dak li jkun jgħidlek eħes għax se nżidu l-għandna il-kċina b'dak il-kontrast. Eżattament. Issa mela u mbagħad jiddependi anke minn bniedem għal ieħor kemm inti ukoll tkun avventurus ukoll, imma avventurus bil-galbu wkoll għax kif fatlek dawn ma jinbidlux ma l-istaġun dal-affarijiet, mela kif konna qed naraw fejn għandna l-affarijiet li ħajjibgħu, rajna ħafna natural colors. Però fl-istess ħin u mbagħad fid-decorations, pereżempju naraw xi ħaġa żgħira ħafna il-mezz ta' fuq id-dining table jinbidlu fiex ħin trid. Dawk jistgħu jinbidlu ma l-istaġun. Dawk sabiħ tbiddilhom ma l-istaġun u d-dinner sets. U Malta il-Maltin ninnothom. Aw ħafna nies li vera jbidlu is-soft furnishings ngħidu lhom aħna portieri, cushions, tables, vera u min ibidlu l-istaġun. Jiena u d-dinner sets u l-affarijiet ta' fuq l-affarijiet jiġifieri the bowls u hekk u the colors. Iktar raġonevoli dawn li jbidlu. U mbagħad kemm ikollok spazju fil-kabers. Ekku, biex iddaħħaq. Imma il-verità tkun qed tagħti dawk it-touches sbieħ. Qed naraw hemmhekk dak il-feature li ħrixt li żitt ovvjament jiena structure li ma kienx hemm żitt jiena dawk il-boxes u qed naraw illi mbagħad il-pigeon holes. Il-pigeon holes. Jiġu pigeon holes hawn peress li rajt through. Jiġu tista' żejra. Open pigeon holes. Il-verità l-iskop ta' dik il-unit qiegħda illi għaliex wara l-unit hemm il-bib tal-entratura tal-post. Allura l-iskop għal xiex għamilta hija biex tagħti ftit privacy għal min qiegħed fil-kitchen u fid-dining minn mal-bib ta' barra. Sewwa. Fl-istess ħin inti malaqx, sewwa x'ħallet ftuħ tajjeb malaqx. Is-separajt, imma mhux is-separajt b'xi ħaġa li qed tibblukkalek. Importanti ħafna. Imma li qed ħalli l-ftuħ. L-ftuħ ma tibblokja qas natural daylight ma tibblokja minn naħa l-oħra. U mbagħad sabiħ li naraw illi il-color daħaltu permezz tal-items illi hemm ġol unit. Stess. U hemm taħlita ta' color, jiġifieri taħlita ta' color turquoise, lime, orange. Imbagħad minna komplejna nkomplu ftit. Billi jekk tinnotaw is-sufan huwa completely neutral, però tajna again nerġajna tajna two colors. Tajna l-abjad u tajna l-brown. Pereżempju dining table chairs, erġajna minnihom two colors. Qed joġobni ħafna x'in nibda ninnota. Fejn għandna l-oranġu qiegħed fuq il-mejda biss. Iċ-ċelesti qiegħed naraw fuq is-sufan mal-browns u mbagħad dik fin-nofs qed taqgħet il-kuluri kollha. Yes, il-ftit illi naqduh fl-aħħar, però jrid ikun hemm pjan tajjeb għalfejn għax kieku jiena mort l-art, pereżempju, kompletament skura.
Allora rrit nagħmel palett kompletament differenti. Ġifieri kux qed nifhmek sew Olivia, jemmemx għalfejn pereżempju qed nibni l-post għandi ġebel u saqaf u nibda naħseb x'kulur ħandaħħal fil-kċina. Għax ikun għadu kmieni. Imma fl-istess ħin li nażel kċina għax hawn min jażel daqshekk min jew il-madum li bilfors tittażlu. Li nażel kuluri fil-madum u fl-amara li jiena nistambat nażel lir-rit magħhom. Dik li ħalluni libera. Li ħalluni aċċessibbli. Li pereżempju kieku persuna li kienet ħobb ħafna burgundies, per eżempju, stajna mpoġġuhom f'dik il-layout. Kieku inti per eżempju you love a lot of lime għalkemm huwa selettiv għax huwa staġjonali ħafna, imma you can do it. Jiġifieri l-inħallu dar versatili fl-istess ħin. Tajjeb ħafna. Naħseb hija l-iktar ħaġa importanti. Di tal-kulur se jkollna opportunità li anke nitkellmu fuqha, se jkollna filmati fejn anke ħanintroduċukom ma' features differenti biex dak li jkun jieħu xi ftit idejat. Għax naħseb l-iktar ħaġa importanti hi meta nibdew niġbru din l-informazzjoni kollha u mbagħad aħna naraw x'inhu l-aħjar li joqgħod fid-dar tagħna. Imma tajjeb li nagħmlu għax ġieli meta niġu biex nagħmlu dawn l-għażliet għalkemm inħossu li huma għażliet diffiċli, importanti ħafna x'nagħmlu magħhom ħalli dejjem aħna nkunu nistgħu nagħżlu skont dik l-għażla li nkunu għamilna l-ewwel waħda. Eżattament, eżattament. U hekk m'għandniex għalfejn nagħtaw qalbna nibdew ngħidu anke l-kulur li tnaħseb fuq għalih minn qabel. Importanti però li l-għażliet bħal planning bħal kollox isir kollox minn qabel biex inti mbagħad tkun tista' ftit versat forsi 5 years down the line tixtieq tibdilhom. Dawk il-colors. Il-moda tal-kuluri u li vjentajt li per eżempju bħal fil-ħwejjeġ, bħal istet naraw ħafna hekk jew qed naraw ħafna hekk, teżisti xi moda. Definitely inti anke meta tkun firi barra, meta tkun xi smu ovvjament jkun hemm l-istaġuni u jkun hemm dik is-sena li jkun hemm dak il-color iktar in vogue pereżempju bħalissa we are a lot into taupes, bronzes, earth colors of any types. Qasar għandna ħafna selection minn fejn nażlu fejn qabel kont iktar limitati f'dawn qabel kont tagħmel brown. Illum għandek immensa l-varjetà ta' browns u taupes se tista' tmur fihom. Però fil-verità nemmen li inti dejjem trid tqabbel skont il-post in-natural daylight li jkun hemm u skont l-ambjent fejn ħad tkun fih. Iktar quddiem forsi nsibu opportunità nitkellmu wkoll kif inħaltu l-kuluri fl-imkien. U sabiħa ħafna. Kif inħaltuhom? Ġifieri jekk jiena għażel tor inċi ma nista' ħallaċ ħaġa oħra miegħu mela suġġett għal darba oħra. Olivia, grazzi minn qalbi tal-li kont magħna. Grazzi ħafna lilek. Il-weekend ittajjeb lilek. Aħna niltaqgħu bħallu 15. Grazzi. Ħanfakkarkom anzi ħammorru biex nintroduċu kompetizzjoni oħra li għandna dejja permezz tal-programm In the House li ħadu ġobkom żgur. Xi ħadd minnkom se jkollu l-opportunità li fl-aħħar ta' kull xahar se tibda tiġridi jirbaħ 500 euro voucher. Għal xahar Ottubru se nkunu qegħdin nrebħukom 500 euro voucher grazzi għal Finestri li se tista' tkun opportunità tajba għal dawk li qed jirranġaw fid-dar qed bidlu x'imkien qed immuvjaw minn post għall-ieħor. Għajli x'vantaġġ ħajamlulek dawn il-500 euro f'dak li se ngħidulkom huwa r-rigali li ħantukom aħna. Fil-fatt din hija kompetizzjoni li hija marbuta mal-magazin hotspot tax-xahar Ottubru se tibda tkun full xahar, ġifieri importanti li tfittxu il-magazin, tfittxu l-paġna fejn hemm il-kupun tal program In the House, imlew dan il-kupun bid-dettalji tagħkom hawnhekk għandkom il-kupun, timlew id-dettalji tagħkom hemm mistoqsija vera faċli li qegħdin insaqsukom għal xiex inkun qegħdin nirreferu meta ngħidu aperturi. Ġifieri tieni eżempju ta' apertura għal xiex qegħdin nirreferu. U jekk intom tirrispondu tajjeb titħlu fiċ-ċans li fl-aħħar ta' dan ix-xahar tirbu 500 euro voucher grazzi għal Finestrel. Ftit riklami u lura fil-programm In the House. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On. Palm Street Paola, 21668880. Finestro, the most advanced PVC aperture systems suitable for the Maltese climate. Call 2146-3522 for a free quote.
Shopping is magic. It's fun. And it's worth it. Hotspot Magazine. Great deals at home. Fantastic prices on our new collection now in at JB Stores. Open all day. Hamroon, Eklin, St. Paul's Bay and Gura. With treatments carried out by medical doctors, iLipo XL at Chic Metastatic Clinics is the most advanced non-surgical fat reduction and body shaping system. Laser technology is used to shrink fat cells, delivering clinically proven and visible results. The excess released fat is then safely removed by the body's own metabolic processes. Lose stubborn pockets of fat with immediate results, no downtime, and without surgery. Only at Chic Metastatic Clinics. Lura fil-program In The House fuq il-paġna tagħna fuq Facebook għaddej forum bħalissa dolodu tellajt żewġ ritrattijina u għattilkom biex tażlu. Illum bdejna nitkellmu fuq il-kuluri u jien għattilkom ħa nara ftit l-opinjonijiet tagħkom x'huma dwar il-kuluri. Għażlu bejn kamra A u kamra B. Jekk taraw anka r-ritratt fuq Facebook u qegħdin nurukom anka fuq il-programm, għandkom kamra fejn għandna ħitan skuri u kamra fejn hemm ħitan ċari qed nibbażaw fuq il-kulur. U qed insaqsu l-opinjonijiet tagħkom. Inti li ma tippreferi il-kamra A jew il-kamra B? Itlu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook In The House Malta u ivvutaw taħt dawk ir-ritratti il-forum. Għandna l-floor manager għażel kamra B. U kamra B se tajjeb ħafna, però anka kien hemm ħafna li jażlu kamra A. Il-ġimgħa d-dieħla anka ngħidilkom ir-riżultat tal-li ma kien l-aktar kulur popolari bejn kamra A u kamra B. Ġifieri idħlu issa parteċipaw f'dak il-forum u għażlu liema kamra toġobkom l-aktar. U nlaqgħakom ma' mistieden ġdid li se jkun qed jakkumpanjana matul din l-iskeda. Ser ikonna dan il-prodott li ħanitkellmu fuqu anka ħa tarawna kif ħa napplikawh, ħa taraw kemm hu faċli u se nintroduċuh ukoll biex anka forsi wħud minnkom jitħajru jinnaf jagħmlu xi feature wkoll. Fl-istudio magħna bippjaċir nilqa' lil Marvin Jordan Majna. U se din nitkellmu, se nkun qegħdin nitkellmu fuq liquid wallpaper. X'inhu liquid wallpaper? Wallpaper ġi li smajna dwaru u anka ġi li għamilna x'inkejjen dwar il-wallpaper, il-famus wallpaper li jitwaħħal mal-ħajs. Allura il-liquid wallpaper x'iġi eżatt? Marvin, nilqak fil-programm In The House. L-ewwel qed ningrazzjak tal-istedjima tiegħek. U ta' pjaċir anzi għalija li ħad tkun magħna fil-programm aħna nippruvaw li l-telespettaturi tagħna dejjem illaqgħuhom affarijiet ġodda. Għax ovvjament ħafna minnhom ikunu għaddejjin xogħlijiet fid-dar, min qed jagħmel dar ġdida, min ikun irid xi ħaġa differenti, allura kemm jista' jkun aħna nħobbu nżommuhom aġġornati ma x'jistgħu jsibu fis-suq. U llum ser nlaqgħukom mal-liquid wallpaper. Mhix se tkun tal-aħħar darba, illum se nkun qegħdin biss nintroduċukom ma' dan il-prodott. Mela Marvin, xi tajt. Ta' min jgħid, ta' min jgħid, liquid wallpaper huwa prodott ġdid pjuttost tagħlaw Malta, però ilu il fuq minn 17-il sena fis-suq dinji. Ġifieri huwa pjuttost mexxej u madwar id-dinja kollha tista' ssibu. M'għandix dubju li anke Malta naħseb se issa jilħaq il-popolarità tiegħu. La wieħed jara x'inhu. Meta ngħidu liquid wallpaper, issa anke nibdew nurukom u ntukom xi ftit idejat ta' kuluri. X'inkunu qegħdin ngħidu, ġifieri x'tip ta' wallpaper hu Marvin dan? Mela, liquid wallpaper għax x'iex liquid wallpaper. Wallpaper għax meta jinxef ħa taraħ bħala wallpaper fuq il-ħajt. Però għandek ħafna iktar vantaġġi minn wallpaper normali. L-ewwel nett m'għandekx ħela. Ma biex iġġannat, per eżempju, jkollok xi pattern tiġġantu, hemmhekk ħajkollok ħafna ħela fuq il-wallpaper il-normali. Aħna liquid wallpaper jiġi b'mod differenti, ma jiġix rombli, però jiġi bħal ma naraw hawnhekk iġġoboros ta' kilogramma. Proset, ġifieri aħna hemmhekk. Tajjeb. Għandna xi ħaġa li hija pjuttost qisu trap. Sa ċertu punt, issa granules ġifieri, ma hija xi ħaġa pjuttost ħafiva x'anke qed narak tkellija. Jekk taqbad il-borża pjuttost qisha mħaddax. Qisha mħadda. Qisu fih il-kotin, fih materjal li nistgħu nilbsu għandek. Mhix x'inhu magħmul. Mela, għandek il-ħarira tajjeb li huwa prodott naturali, ġej minn dak id-dudu żgħir li ħalli l-ħarira hemmhekk ħadd inġabar il-ħarira. Il-ħarira ovvjament hemmhekk ħajkollok percentaġġi differenti minn prodott għal ieħor. Il-qudiem nispjegaw għaxix. Fuħut minnhom għandek
التيار باش نفتهمو وعندك السلولوز ويها تسقسي ما ده السلولوز شنو هو شنو الفونسيوني تياو السلولوز كل مو هو استرات من بيانتي اللي هو ناتورالي وكل وما تدخلتو ما تشرتو فيبري اللي جاي من السجار اهنا عنا الفاموزا كارتا اللي نكبو فوقها السلولوز اهنا في الماتريال تاعنا هاي نتوزا بحالا الكولا مالا متى هنزيدو بالماء دي الكولا باش نعيدو لايك هتنهال ومتى تنشف هاي تجي الفيتشر تاع الوول بيبر. بروزيد، بلا هانا راو كيف ينهدم، ينا سادا نتان ديبت نوريكم شفتي ايديات باش انكات يهدو فيت ايديات الكولوري اللي يزيستو فيت هو الليكويد وول بيبر. عنا كولور بارتيكولار اللي هنكون قاعدين نهدمو فوق وهانا راو انكا كيف سيسي جفري ياك ين نجي باش نعملو الدار شريت نعمل. هلا بلا هانا للمارفن بالبرودوت. ونك عنا البرودوت. إيه نقبل لك البرودوت في دايا هتراخ بخلا تيار بروبيا تيار عشان كاينة نقبضو هاليا كون وعندك دوك التكة فيبر اللي عندك الهريرة مية غمك وفي الاستسخين ات يندك عليا انكا الكلور جو انت وهيك استيارة الكلور اللي ازنت انت برزنت بيش تهدم فوقه ملا كل ما عندك بزون بيش تهدم الليكويد وول بيبر نورمالمنت عندك 6 لترز الماء او انك كم هاودوخ جو فريسكاتو 6 لتر الماء ما كم امونت؟ ما بورزا ما بورزا بورزا دايم تزن 1 كيلوغرام اوكي جفري كيلو منه يتخلط ما 6 لتر الماء اها اوكي وكيف تخلطو؟ ملا اوك عنا الماء هنورو شي حاجة صغيرة متى تفرى الماء في الفريسكاتو سوا اوفيامنت امك اللي اكثر الماء باش ينا نقطف تتنهين طيب ملا تستا تهرج الجليترز ميو باش تهرج له دقشين تا غوست اكثر اوكي مالا الجليترز دايم هاي تخلطو مال الماء مال الماء دايم تخلط مال الماء اوفيامنت ياك تريت هي شي حاجه اللي توزا ياك تشتي تستا تقبس الجليترز ام كولكسيون حتعملو تبدا بيه ام كولكسيون منهم جاهرج مهلات من الفابريكا ديريكت في البورص وكل اوكي برو ياك انت تريت الزيت دايما عندك الاوبشن تستا زيت جليترز او انك هنا هنزيد داشين جليترز تا كولور سيلفر اللي متى تتفوما للماء هيدر ايسو ميتاليك بروسيت طيب لسا هنزيدو الماتريال هنا امبورتانتي الماتريال هنحطو نقرا لالش بيرس اللي يكون بريسات يكون بيتشي كبار لسا الماتريال نستا بريزمبيو نايتارا ما عنديش بزون داسيك نستا نوزا ينقص لا بحال ماتريال يجي جو بورستا 1 كيلوغرام ابوستا جفري الكوانتيتا تتبقى كيفيني كيلوغرام ما 6 لتر كيلوغرام ما تتخلط بالفورس اسا البيتشاج تاع اللي اما ياك ما عنديش بزون 6 كيلو سينا اش غنعمل تين كويتا شي ياك حيقفوا عليك الزيت دا مش خاين ترما طيب ان كانت في الكاس تنكويتا وجفري افاري دتالي بحال دا واش نفلي ان كات بداو سقسوهم نا بيرميس تاع الباجنا تاعنا فوق فيسبوك هنكونو قاعدو نايدولكم هنكونو قاعدو نايدولكم انكا كيف تبريزرفاو واش تعملو به اللي يبقى زي جفري تنكويتا جوجي موسى تكون لاخر ضربه اللي هنتكلمو فوق الليكويد وول بيبر اسا المارفنتنا ناخو اسوات يا ملاجينا اسا كتنا راكينا براكتيكلي اسا كتا ملاجينا ازات شو دنيا شانجاليست يعمل كل هات في الفات الماتيريال تاعنا هو دو ات يور سيلف بولين الفيركو هات يستعملو ينا رايت كم تفال تحت ال 16 سنة وكم انسياني اللي كانوا قد يعملوا كمامر وفيتشر وز بدون ماتيريال يفري انكا بير ازمبيو تستات ينا في تفال يينو كويك تعملو مالا لا بخال ما يدنا ما فيخش كونتنوت ريسجبي تا كيميشي وفريت من دا وما كلوش افريت ناتورالي مالا اللورا كل هات مش ويش في البريكلو انكا بير ازمبيو اوفيامنت شانجا اللي انتم ما تساوش تابريتساو من دار مينا تابريتساو جين لا تنشوم مرويا جيفري ما تنشوم شي جيفري لا اصير ويا ما فيه خبا لما فيخش الكيميتشي ما عندكش ترى ما عندك شي انت جيفري ازاك ابارت من هيك الماتريال تاعنا هو هايبو الرجيك هايبو الرجيك في السر لي اخوت من نيس لي باتو بشي كونديسيوني تيبو تاع ازما الماتريال هو سيف عليهم Issu jisir bħala feature walls fej konna dawk il-ħitan biex najtħana tidera differenti. Mhux bil-fors, mhux bil-fors il-każ da. Tista' tagħmel feature wall bħalma qed tgħid inti, tista' tagħmel l-erba' ħitan, tista' toħroġ żewġ kulur il-feature wall u tlaħħi ħitan differenti, tista' tagħmel anke saqaf. Bih. Kemm idum biex jinxef wara li jiġi applikat?
Jiddependi skont il-klima, għax skont il-klima. Skont il-temp. Skont il-klima u koll. Għalix, l-umdita li jkollna ġol-arja. Fix-xitwa nafu li titlanna rip 90% humidity, emmek ħajdum li kiktar. Il-materjal tagħna nassoċċjah mal-ħwejjeġ. Mela, jekk marra tad-dar, tajjeb, għamlet naxra u għamlet ix-xita bħal ma għamlet illum. Ovvjament il-ħwejjeġ mhux ħad toħroġhom barra. Ħad ħallihom ġewwa, ħad tiftaħ bi fuqtieqha ħajkollha l-ventilazzjoni. Sewwa. Tajjeb, hawnhekk l-istess, irridu kollu ventilazzjoni. Prattikament hawnhekk kif qed narawh il-materjal huwa maġun u lest. Però rridu nħalluh 12-il sija joqgħod. Wara li tkun ħallattu mal-ilma. Okej, mela importanti. 12-il sija fejn ħallih joqgħod. Qed narġa' nitfgħu fl-istess borża, allura huwa tajjeb li meta jiena tajt is-siġil mill-borża. Jekk wieħed qed jinnota m'għandix dubju li anke rajtuha xejtuħ jaġe l-ilma nxtorob kollu ġifieri bil-konsistenza. U bil-kwantitajiet li tagħna Marvin ma fadalx qatr ilma. Kemm minn tajjeb alla ġina, Marvin. Iktar pjuttost qisha pudina. Ngħidlek tagħmel lill-pizza kien kull ġimgħa. Pjuttost qisha pudina. Vera, vera, iktar milli ġina qisha pudina, vera. Għax ma fadal xejn, hemm? Kilo ma 6 litri ilma minnha. Il-ħafna ta' drabi għax hemm uħud minnu jieħu anki nqas. Għandek ammont kbir ta' ħarira, hemmhekk ħajħu anke 4.5 liters. Għalfejn tħallih dawn it-12-il sija? Mela, bħal ma għedna għandek affarijiet naturali. Is-cellulose huwa wieħed minnhom. Is-cellulose għandu bżonn il-ħin tiegħu biex jinħall, biex idub. Ħalli jkun jista' jidħol fil-materjali l-oħra li għandek fil-borża tajjeb. Hawnhekk ħanħalluh 12-il sija joqgħod u jistrieħ. Proset. Allura tgħid li jekk jiena ħanagħmel ħajt fiex ħanibda. Tħaltu flaxija qabel torqod, għada fil-ħodu, kun ħad tibda x-xogħol, tista' laqbad u tibda. Għandek il-lejl qed jaħdem għalik. Tajjeb wis. Jiġifieri tidejjem titaħseb biex tippreparah minn qabel. Ovvjament għall-programm biex anke nkunu nistgħu nurukom kif jiġi applikat. Marvin ġab mat l-istess ħaġa imma wara li qatt 12-il sija. L-istess taħlita bi 12-il sija qiegħda. Tara xi differenza? Hawnhekk inti fajnik minn tix differenza. Però min għandu l-esperjenza kif jaqbad il-materja jinduna minn wieħed għal ieħor tajjeb. Hawnhekk il-pudina maqud iktar biex niftehmu wara 12-il sija. Tajjeb. Kemm huwa diffiċli jew faċli ħa ngħidu lu hekk biex wieħed japplika x-xogħol. Aħna qiegħdna kulħadd jista' jagħmlu da x-xogħol. Mela, kull ma għandek bżonn waqflawt tal-plastik, hawnhekk importanti li ngħidlu dejjem jintuża l-plastik għax peress li għandek ammont kbir ta' ilma. Għandek 6 liters ma' 1 kilogram u nħobb nassoċċjah mal-ħwejjeġ. Immaġin għandek xi ħaġa ta' ħwejjeġ u għandek il-ħadid bl-ilma ħajtebbalek il-ħwejjeġ. Il-materjal tagħna kollox plastik. Jista' jittebba' wkoll. Mela jiena ħanaqbad ftit fuq il-flawt u ħanibda naflika bil-mod. Ovvjament da qed tużawh minn flok il-ħajt. Minn flok ħajt. Fil-fatt kont se nsaqsik bħala bażi fuq ix jista' jsir. Importanti li jkun ma tmux gloss. Peress li għandna ħarira, ħarira tiżdoq. Jekk tagħmlu fuq ħġieġa biex nifhmu iktar. Mela fuq ħġieġa ma nistax nagħmlu. Ħġieġa tiżdoq. Allura ħajtik battikat iktar biex itqabdu. Fuq ħajt irid ikolli xi bażi apposta, pereżempju irid ikun miksi bil-ġips, nista' nagħmlu jien naf anke jekk ma jkollix ħajt miksi, irid ikolli bażi lixxa biex nagħmlu. Iktar ma jkollok bażi lixxa inqas ħa taħdem materjal. Tajjeb illum il-ġurnata materjali oħra biex inti naqqas mill-ispiża. Għax inkella naħseb jekk ma jkollux bażi tajba jixrob lok il-ħajt li qed tapplika fuq. Aħna dejjem ngħidu li ma' kull borża għandek approximately 4 meters squared. Tajjeb, però di tiġi applikata fuq ħajt lix. Għaxix, la għandek toqob m'għandek xejn. Għax hekk għandek it-toqob, it-toqob xi ħaġa jridu jimtlew. Jekk ħadd imlihom bil-materjal ħadd naqqas milli jkollok l-erja kollha. Sewwa. Issa peress jidaqshekk faċli nippruvah tajt jien. Kif lux? Għal għalek jien nexxilix, nagħmilha bħal tiegħek. Issa jien pereżempju nista' nkompli miegħek? Tista' nkompli kif għamilt inti? Okej. Ejja ħa nippruvaw. Da daqsxejn imċappas bil-materjal. Ma jimpurtax. Mela jien ħa nieħu l-materjal f'idejja. Importanti. Issa nippruva l-ewwel darba ġifieri ħa naraw. Importanti tieħu ftit. Okej. Issa meta tiġi mal-ħajt, meta tiġi mal-ħajt, tittati da jisu dal-engil. Li bewet fiħor ikollok xuna ta' suba fit-tar fliħor. Dan il-għalix. Għax jek ta' għamelek, għat iġbet il-materjal miegħek. All right. Inti unesċi lek ta' għamelek, għax ovvijament għana duma nix finnix.
Għalhekk irnexxilek qishek taqalgħu. Issa jekk huwa nixef u ġib saħħtu diffiċli anki jekk wieħed jipprova bidwiefer jista' jikser difer. Għax ma tistax taqalgħu. Huwa b'saħħtu b'saħħtu immens, però affarijiet li jistgħu jiġru. Jekk tixrita f'ammont ta' tixrita hemmhekk kull m'għandek bżonn pompa minn daw taqsari biex niftehmu. Okej. Ħax xarrab l-erja, tarġa' taqbad il-flawt u tarġa' tgħaddija. U qisu qatt ma ġara xejn. Ida għaliex, meta xarrabtu bl-ilma, raġa ġi liquid state bħal l-ewwel darba l-applikajtu bħalissa ġifieri. Okay. Allura qed jdik il-faċilità li tagħmel. Ġifieri għalhekk qatt tafdani biex jekk nagħmel żball tista' tirranġawli. Melejja. Apparti minn hekk għandu hekk iċ-ċans kollu li għandek bżonn biex taħdmu dal-materjal. Ħajtik iċ-ċans bejn 24-48 hours biex jinxef. Ġifieri għandek ammont kbir tal-ħin. Jekk tlaqt minn idejja u mort kilt biċċa ħobs u rġajt komplejt nista'. Mhux bħal pereżempju l-ġibs li titħaffef għax inxiflek. Għax inxiflek, okej. Mela, jiena għamilt ftit materjal biżejjedek. Biżejjed. U ħammur fuq il-bord. U tibda tapplika bil-mod. Issa tistennewx. Tiġbed li din naħa bil-mod ukoll biex inti iddaħlu. Biex inkomplima tiegħek. Ġa xurxin. U bħalma qed tara ġi. Ħanagħmel biċ-ċokola ta'? Mela le. Għax qisniet nieħu pjaċir. Bħala ħxuna, kemm tħalli seba' bdejt tgħidilna biex nara li pereżempju ma napplikax. Fuq il-flawt. Mal-ħajt, il-ħxuna ideali hija bejn 1-2 mm, jiġifieri hija pjuttost rqiqa. Importanti li taqbdu ftit materjal biex tikom iċ-ċans anka li tiċċattjaw intom u taħdmuh mal-bord. Ekku. U dejjem inti rranġajt. Issa jekk pereżempju jien għamilt xi ħaġa ħażina, Marvin għandu ċans li jirranġa li fej għamilt ħażina. Diment, ovvjament, li għaddu ma nixfilniex. Illum, sfortunatament, skadinna l-ħin, però se nkomplu anka nitkellmu fuq dal-materjal, żgur għandkom il-mistoqsijiet tagħkom, se naraw anka kif jista' jsir, hawnhekk qegħdin naraw il-prodott wara li jkun nixef anka d-dehra li jkollu biex wieħed anka jista' japprezza id-differenza. Fil-fatt, meta tara hemmhekk għandek kulur skura u hemmhekk għandek kulur ċar. L-istess fejħwejjex, meta taħsilhom ħajjidru skuri, meta jinxfu jiċċaraw għal kulur naturali tagħhom. Proset. Mela, ħuddu l-opportunità, itlu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook issa stess, ibatulna l-mistoqsijiet tagħkom, Marvin se jerġa' jkun magħna fil-programm ħanerġa' nistiednu, ħanagħmlu l-mistoqsijiet li għandkom intom, aktar mistoqsijiet li għandna jiena u nintroduċukom ukoll mal-kuluri ma' xelta ta' kuluri li wieħed jista' jagħmel mill-liquid wallpaper. Qabel imorru għar-riklami xtaqt infakkarkom nerġa' fil-kompetizzjoni li għandna dejja fuq Hotspot Magazine. Ix-xart Ottubru qed irebbaħ lilkom 500 euro voucher grazzi għal Finestril jekk intom tirrispondu dik il-mistoqsija li għamilna u tibatu il-kupun sa 28 Ottubru. Qed insaqsukom għal xiex inkura tirreferu meta ngħidu aperturi isem kull jum u fejn nistgħu nikkontattjakom u għandkom iċ-ċans li tirbħu magħna 500 euro. Ftit riklami u kif nitlu lura Joseph Camilleri. Finestro, the most advanced PVC aperture systems suitable for the Maltese climate. Call 2146-3522 for a free quote.
jien għandi l-kafe għalik les, nittama li kellek sajf tajjeb. Jiena kont insegwa ħafna ta' x'inti tagħmel naħi tara Joseph jiena hawnhekk nħuse fil-baby. U Joseph għaddej, imma kellek ix-xogħol ukoll għax anke kont nara xi affarijiet li huma relatati fuq dak li ħan itkellmu. Ma da s-sajf, nistenni nkawdietna aktar mis-sort. U mela, sewwa għamilt. Qabel anke nitkellmu fuq dwar dak kollu li prepara lina, Joseph, ħanfakkarkom fuq il-kompetizzjoni ta' Facebook qegħdin insaqsukom liema kulur qed jolqotkom l-iktar bejn il-kamra ta' sodda A u l-kamra ta' sodda B. Għaddej il-forum fuq il-Facebook tagħna idħlu fuq In the House Malta, qafsu like għall-page s'intendi u apparti like fil-page tistgħu anke ssibu dak l-istess ritratt u tivvutaw taħtu liema l-aktar kamra li qed toġobkom. Importanti li titlu hemmhekk u anke tħallulna l-kummenti tagħkom. Lura fl-istudio u għanna selezzjoni oħra ta' dwal differenti. Ma' Joseph għamilna anka skeda, nitkellmu dwar dwal LEDs u anka nurukom fittings differenti u dejjem jaħseb, Joseph, dejjem jaħseb x'inhu huma dawk il-sitwazzjonijiet għax ma nafx insejħlhom problemi li niltaqgħu magħhom. Ġieli nibdew joġobna xi ħaġa, bgħod ngħidu ma jinqas nista' nagħmilha pereżempju għax għandi dik il-diffikultà jew dik il-ħikam. U għalhekk illum l-ewwel programm tas-sens ilha. Ħsibta xi ħaġa li ma minnijiex fid-disa' xhur li għaddew meta konna minn Oktober tas-sena l-oħra sa' Ġunju li għadda fuq LEDs li huma baxxi ħafna. Meta tnejdu baxxi, ġifieri litteralment jekk se ndaħluhom fil-ġipsum lanqas għandek il-ħxuna tal-ġips. Ġieli naraw fitting u tkun tidher il-qiegħ mbagħad kif tara lawara. Tajt imma dik qasan fejn poġġi. Fonda, fejn poġġi, eżatt, bi litteralment li daw qed nitkellmu fuq xi ħaġa li huma baxxi ħafna huma fittings li minn huma LEDs. Meta nitkellmu fuq LEDs, kien kif dejjem nitkellem huma LEDs bit-transformers magħhom jiġifieri LEDs li jekk kien hemm fluctuation ta' daw jew inkella ikun hemm xi ħsara, mhux ħajkun hemm ħsara fil-fitting per se imma ikollok it-transformer magħha illi jista' imur it-transformer, ovvjament iservi bħala backup ukoll għall-LED, allura isservi aktar fit-tul, dik hija importantissima kif konna ngħidu qabel. Daw it-tip ta' LEDs kif kont qed ngħid hawnhekk huma ħa nagħmel subgħajja apposta biex it-telespettaturi jkunu jistgħu jaraw kemm huma baxxi. Għas ngħidilhom fondi għax vera huma baxxi. Vera literalment. Qed nitkellmu 1 cm. Issa għaliex jiena dal-lower program ġibtu biex nitkellmu fuq dawn l-LEDs. Ħafna nies jaħsbu li jkunu kbar biss għax vera fir-realtà il-manufatturi meta bdew fuq dawn it-tip ta' LEDs daw jaħdmu fuq fittings kbar. Meta tnikkellmu kbar huma tal-uffiċini li kienu 60 by 60 ngħidulhom. Issa bid-differenza illum ovvjament meta teknoloġija evalwat ħafna issa fuq l-LEDs għax inni nara LEDs xi 10 snin, jekk mhux iktar. Min hija fejn xi żvilup rajt. L-ewwel darba niftakar kont fiera barra u kienet fitting tal-LED u niftakarat l-ma bozza fejna. Ma kontx naf x'inhi. Anke jkun minn 10 snin. Għal il-bozza tipu parti mill-fitting. Mela. Hawnhekk Paulin kif ġibna biex tara tajjeb fis-sens ġibna fittings differenti, sizes differenti. Għal-raġuni, skont il-telespettaturi lażliet li kollhom bżonn skont il-wattage. Per eżempju, għandek ċina żgħira differenti minn ċina kbira għandek bathroom. Għax tajjeb ingħidu daw it-tip ta' LEDs li kollha anki jekk naqbad waħda mill-kbar li għandek inti l-ewwel waħda tara hawnhekk mhijiex litteralment fonda. Hija kbira meta ngħidu waħda mill-kbar ovvjament minn qudiem. Għax hija 18 watt, 20 watt, jiġifieri meta narawha hekk, narawha kbira. Imma mbagħad bħala. Però bħala font m'għandek xejn litteralment baxxa. Ħafna. Tajjeb li ġib dejt bihom għaliex, għax ġieli kolli nies isaqsuni jiena. Per eżempju fuq l-istadis ikun mar ta' tfal. Fejn ikollhom x'kaffar fejn għandhom il-mejda fejn jagħmlu l-homeworks per eżempju. Fejn ikun iridu jdaħluhom ġol injam, mel inti immaġina għandek it-tikness tal-injam 2 cm, jekk ħa tagħmel botot normali se tinfed fuq wara tal-ixkaffar. Allura pigeon hose. Jo, pigeon hose, eżatt. Għal pigeon hose ġejna iktar tard, għandi xi ħaġa oħra. Ġifi dawn huma LEDs li vera mhumiex fondi u nistgħu nagħmluhom fejn irridu. Biex ma mmurx ħammur fuq daw it-tnej biex l-aħħar waħda nħalluha żgħira għall-aħħar, hawnhekk għandna żewġ fittings fuq quddiem. Din hija surface mounted. Is-surface mounted hija naqra iktar fonda,
Meta tnajdu surface mount tiġifieri ma titħolx ġo l-saqaf ovvjament biex twaħħalha saqaf tal-konkos, biex twaħħalha surface, twaħħalha ċatta ma' saqaf. Mhux titħol ġo soffit. Dik il-parti li qegħdin taraw hawnhekk ma tinħebix. Ma tinħebix, tikkeb ma tidher fuq barra. Dik surface mount id-differenza biex ovvjament biex nuri illa kemm qegħdin naraw ħafna sizes tondi u kwadri, silver u bojot illi huma LEDs tajjeb ingħidu pereżempju biex numru għall-wattages fejn għandna daw il-kwadri u din it-tonda huma 12 watt LED. Li meta nitkellmu 12 watt LED għandek iktar minn 100 watt output. Sewa? Ġifieri il-qies mhux jgħid biss għall-estetika imma x'tip ta' wattage għandi bżonn. Ovvjament, iva, ġifieri dak huwa twil għandek f'idej dik hija 12 watt LED, output iktar minn 100. Tista' tintuża kullum kien, meta ngħidu kullum kien, bathrooms, studies, uffiċini, kitchens, dan huwa affarijiet nużawhom fejn irridu. Il-kbar huma tal-18 watt li għandek in-naħa tiegħek anke din is-surface li hija quddiem ta' 20 watt. Xi ħaġa li għax ikoll issa dejjem bħalma jiġri fis-suffit il-light fitting dejjem javalwaw. Din għandha ħġieġa magħmula quddiem il-fatt li qed narawha fuq it-television. L-istess mhijiex fonda, hija l-istess bħalma qed naraw il-kbar tan-naħa l-oħra, bid-differenza li għandha glass diffuser ngħidulha li meta ħadd ixel tarmi effett ta' dawla x'ikun hemm nies illi jkun iridu dawl differenti, ġifi dawn huma dejjem ngħid bħal ħwejjeġ minħobb ħaġa u minħobb. Semmejt il-bathrooms, jiġifieri hija l-istess fitting għax bdejjem dejjem ngħidulhom li bathrooms nieħdu ħsieb xi nwaħħlu. Għax mhijiex kamra bħal kull kamra. Minħabba sewwa titkellem minħabba jridu jkunu IP44. Infatti kif qed tara il-fitting hija ssiġillata litteralment, I mean fuq wara hija wkoll magħluqa fuq wara ħaztala kollha flat mal-ġipsum u fuq quddiem m'għandek l-ebda ħanajtek ħanek miftuħ illi ħajjidħol il-fwar kif dejjem konna nitkellmu qabel li importanti ikunu magħluqin. Ġifieri jistgħu jsiru fil-bathroom. Iva, issa xi ħaġa oħra li żar waħda li jiena ntqajt magħha ovvjament ġibta wkoll hija din it-tip ta' LED. Kif qed taraw f'idej hija żgħira immens. Din hija 8 watt LED. L-output tagħha huwa ta' 50 watt. Mela, għaliex il-manufatturi ħadmu dit tip ta' LED wkoll. Xorta mhijiex fonda, kif qed nara quddiem it-television, biex xorta l-istess font li għandu l-lights l-oħra. Xorta għandek it-transformer, jiġifieri xorta huwa backup fija illi jekk inqata jekk ħajkun ħsara ħajkun ħsara fih u ovvjament huwa stabilizer għall-istess light fitting. Li għandha interessanti, ġiet jagħmluha ħafna pereżempju fil-pelmets tal-kċina, taħt il-cupboards tal-kċina, minħabba kif kont ngħidu il-font mhuwiex ħafna. Anki fis-suffitt. Mela jiena ġibt waħda ħanajtek it-tradizzjonali, dawn huma il-fitting tradizzjonali li ħafna nies għandna fis-saqaf tagħna diġà. Dina jekk xi ħadd ikun irid jaqleb għal LED ġas kemm jaqla din minn ġas-suffitt, u jidaħħal di l-fitting. Għax tiffitja eżatt. Għax tiffitja eżatt, huma l-istess manufattu. Aħlek ma ta' jkun l-inqas xogħol. Iva, l-inqas xogħol. Imma li dan id-dwek għal kemm qed ngħid huma l-istess manufattur daw it-tnejn xorta, daw hemm standard sizes ngħidulhom ma ngħidlek bħala affarijiet li jkunu standard. Ġifieri ma jfissirx x huma l-istess manufattur di ħa taqbel ma di biss. Ħajablu ma kollha għaliex għax meta jkun għandek kitchen unit 60 by 60. Kollha l-istess. Mela għaliex qed ngħidlek hekk. Għax meta klient xi ħadd għandu din tip ta' fitting u għandu bozza halogen jew LED li ġi li min jgħidlek għax l-LED qed tinqatali ovvjament tkunx tixtri wkoll kif dejjem nitkellmu quddiem nitlu aktar fil-font ukoll. Din hija diameter 75 mm, litteralment l-istess kull min għandu, kux stainless steel, jekk jiġri bajda. Tista' ma tkunx di partikolari li għandu. Lo, għalhekk qed ngħid. Ma hija l-istess. Hija l-istess dal diameter huwa standard. Inti ovvjament kemm taqla din il-fitting u taħdem b'din il-fitting. Din hija LED, l-istess ħaġa, kif kont qed ngħid, u taqbel litteralment. Apparti li ovvjament kuna minn għadan, ħabba energy saving. Ħabba energy saving, għax ovvjament dina kif qed naraw hekk hija 8 watt, ikki kollok halogen hija 50 watt. Allura minn 50 qed waqgħet dawl għal 8 watt tagħmel differenza kbira ħafna. U wkoll nerġa' ngħid il-font li iktar ħaġa importanti għal fejn ġib dawn it-tip ta' fittings illi joqogħdu litteralment kollum kien. Ovvjament imbagħad jekk dawn kienu qabdin bit-transformer ħadd neħħi dak. Ħadd neħħi kollox u jidħol kollox mill-ġdid il-fittings. U ma' kull waħda. Iva, ovvjament finishes għalkemm jiena hawnhekk ġibt bojot u silver,
Għaxjaf li jinfenta labjad. Il-kuluri kolla. Imma labjad huwa xi ħaġa li minn biex kbira llum dik tal-għajat jimxi li huwa labjad. Għax jiena din li ktar taffaxxinani fi dwallek nħu biex meta ġib li selezzjoni. Id-daw li nħobbu nagħmlu huwa ovvjament dan se jidher. Però id-designs qed imorru fuq l-aktar diskrit. Ġifieri biex jidher literalment id-dawl bi. Iva, u anke barra ilha d-daw ta' barra huwa daħlet għax inti llum il-ġurnata meta inti għandek qed tagħmel dwal huwa l-effett tad-daw. Il-sabiħ li t-tikrea u mux il-fitting kbira. Hemm ċertu designs li jmorru għal-fittings kbar għax ikunu parti mid-dekor ħanajtek għaġili tara bini li jagħmlu fittings kbar imma jkunu joqogħdu tajjeb għax id-designer ikompi għandhom hekk jew il-perit. Imma illum il-biċċa kbira kemm uffiċini l-inquiries kollha li jkolli l-biċċa kbira l-abjad huwa l-aktar famuż. U għal-aktar favorit, madux dak il-brax ta' kem kienet ċertuni jitolbu l-brax, jitolbu l-krom, imma l-aktar immur l-abjad. Kina ġenajt, xinti immaġina, għandek daw it-tip ta' bozzot li għedin fi s-suffit, illum saret mux jidru il-bozzot fi s-saf, għan sa' dakon miftfijin ma' rriċ narom, per għamet u ma' miexaw li n-numbat jixel id-dal ta' Infatti, kif għalet ta' jepu li vjena, kif bdejna l-program. Rajtu, infatti, kolla bojot kienu l-spira, xordejt narraħ fil-bidu. U anka li tkun għazilt, bojot ġifir li tkun għazilt dawn il-fittings. Zgujt, un bat sejjajnik biex jek inti ħaddaħħal il-kulur għandek fejn iddaħlu. Allura ħajjajnu kiktar li inti zammejt kollox. U għandek ħagħuħra, inti minn inti tamil id-dar tijak jew kamra, portieri tbiddilhom jew cushions, imma toqgħod biddel id-dawl għax inti ddeċidejt li minflok qabel tmur fuq il-gris jew tmur fuq kulur ieħor. Ekku. Allura abjad huwa ktar ma tkun nadif ċertu offert iktar ikollok fejn. Dik ħaġa importanti ħafna. Wkoll bħala LEDs kif dejjem nitkellmu fuq il-color Kelvin li huwa l-kulur tad-dawl kif joħroġ. L-ewwel dawl li ġibtaw jien insertaw għax naf huma kollha bojot huma l-4000K meta nitkellmu l-4000K huwa id-daylight. Mux il-cool white li huwa il-clinical white, il-lum fil-kċejjen tajjeb li mmorru working light li huwa id-daylight sewwa, li huwa 4000K. Però nistgħu nġibuhom jista' jeżistu wkoll bħala 3000K li jkun il-warm white dejjem jekk il-kamra tkun warm pereżempju biex ovvjament ma kkunx għax ikun hemm nies min jgħidlek imma jogħġobniex l-abjad pereżempju jew ikun hemm min tgħid ma' nies jien jgħidlek iweġġani l-abjad. Bħal meta min iweġġani l-isfarġi dan huma normali. Gosti. Gosti maħna ovvjament għandu dejjem dell-informazzjoni. Joseph se jkun qed jakkumpanjana tul din l-iskeda wkoll fuq il-programm In the House, ġifieri żommu appuntament ma' Joseph għal bħallum 15 ħajkollna aktar fittings u ħnitkellmu fuq aktar dwalijiet. Jekk għandkom xi mistoqsijiet dwar dawl, dwar fittings, ħudu l-opportunità u bagħtu l-mistoqsijiet tagħkom faċli ħafna għax aħna nkunu nistgħu nwiġbukom anke waqt il-programm stess. In the House at one.com.mt jew inkella permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Ħan irringrazzjaw illum ovvjament qed intaraw nafse ġdid, is-set anke li se jkun magħna f'dawn ix-xhur li ġejjin, kuluri differenti milli kellna, ornamenti differenti wkoll, u wasal il-ħin anke biex ngħid grazzi in-nies li qed jieħdu ħsieb is-set tagħna għal din l-iskeda. House jirringrazzja lil Pippa Toledo għad-disin tas-set, Tulip Made Woodworks, Bitmac Limited, Astral, Sigma Coatings, u l-Piku Tajjar għal kafe Lavazza Amodo Mio. Edin insemmu set, nixtieq ngħid grazzi wkoll lil Philip, lil Heathcliff u t-tim kollu tagħhom li ħadu ħsieb jarmaw is-set biex qegħdin tarawh hekk illum. Ovvjament mhux is-set għand the House biss, is-settijiet tal-programmi kollha, ġifieri immaġina kemm ikunu impenjati. U grazzi wkoll il-kru kollu ta' One li reġa' beda anke 9 xhur ta' ħidma oħra għal din l-iskeda f'kull programm. Nixtieq ngħid grazzi wkoll l-sponsors, partikolarment li ħadu ħsieb il-programm tal-lum, grazzi għal-jom se ta' jitwassal dan il-program l-Silk Plaster Malta kif ukoll l-Spoton Supplies. Grazzi kbira lil dawn l-sponsors. Nerġa' nfakkarkom dawk il-mistoqsijiet saqsu lil Manuel ejjew fiċċu saqsu dawk il-mistoqsijiet u d-diffikultajiet l għandkom għax dak jgħat preparat biex jirrispondina. Ġifieri ibatulna fuq indahouse@one.com.mt jew kella fuq il-paġna tagħna fuq Facebook. Il-ġimgħa d-dieħla Manuel se jkun qed jirrispondi l-ewwel mistoqsijiet. Nixtieq ngħid grazzi kbira lin-nies li anke jieħdu ħsieb id-dera tiegħi minn skeda l-oħra minn programm mal-ieħor b'mod partikolari ħanorikom xi ħaġa sigrid żgħir.
ħaninżel żarbuna l-ewwel darba fil-programm. Imma xtaqt norikom dan id-disin oriġinali li għandi fuq iż-żarbun li xi ngħid grazzi l Desire li proprju ħad tkun qed tagħmilli iżraben f'kull programm b'disinni differenti. Ġifieri xogħol artistiku immens li jixraq il-programm li niffukaw fih fuq ħafna arti. Nixtieq ngħid grazzi lil dawn l-sponsors. Nixtieq nirringrazzja lil Promod għall-ħwejjeġ. Mattia Camilleri għall-Irtok bi prodotti Makeup Factory. Di Salon għall-Xari bi prodotti Milkshake by Cortex Limited. Share Spa għat-trattamenti ta' żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratoire. Stage għall-kura ta' Dwifer. King Shoe Shops għaż-Raben u lil-Desiren għad-disin personalizzat fuqhom. U lil-Bernard Polidano għall-fotografija. Grazzi kbira wkoll ir-raġel tiegħi li ħaħsib il-filmati u l-grafik u l-affarijiet kollha li ntaraw fil-programm ġifieri dil-ġimgħa ħa paċenzja kbira bija. Bil-ħaq insejt ngħidilkom iddeċidejt li flok oranġo nażel blu. Bdejt ngħid x'kulur ħa nażel għas-set li jmiss. Mbagħad tkellimt ftit ma' Pippa u mbagħad tagħti jiena peress li kelli baby boy u aħjar imorru fuq il-blues. Allura ddeċidejt li għal din l-iskeda nagħżel din l-iskala ta' kuluri. Nittama li jogħġobkom is-set il-ġdid, nistenna anke li jkolli xi ftit kummenti minn naħa tagħkom fuq il-paġna tagħna fuq Facebook diġà dħalt u rajt xi affarijiet ġifri nħeġġiġkom anke biex iżommu kun ta' tmana tul il-ġimgħa kollha u għamennu li l-programm in the house jixxandar darba f'ġimgħa, però fuq il-paġna tagħna ikun hemm attività għaddejja il-ġimgħa kollha. Dejjem intella ideat, ritratti, intella anke xi filmati, xi mistoqsijiet, forums qegħdin insaqsukom propju din il-ġimgħa li ma jogħġobkom l-aktar mill-karma tas-sodda A jew il-karma tas-sodda B. Itlu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook taraw iż-żewġ kuluri li hemm fuq dik il-paġna u anke tistgħu tivvutaw għall-kamra tas-sodda favorita tagħkom, ovvjament ibbażata fuq il-kuluri. Il-kulur skur jew il-kulur ċar. Għajdulna naqra l-opinjonijiet tagħkom dwar dak li qegħdin insaqsu. Nixtieq nfakkarkom ukoll fir-repetizzjoni tal-programm in the house għal dawk li jbakru kmieni ir-repetizzjoni tal-programm in the house ser tibda tkun kull nhar terba fis-sitta ta' filgħodu meli bqgħu ftakru il-programm in the house jixxandar live il-ġimgħa fis-sitta ta' filgħaxija. Mbagħad repetizzjoni l-erba ta' wara fis-sitta ta' filgħodu. Nirringrazzjakom minn qalbi anke talli kontu magħna tul dan il-programm. Grazzi wkoll talli għal darb'oħra ser terġgħu żommulna kumpanija għal skeda oħra jien se nżomm l-appuntament tiegħi għal magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi kbira għal kru tekniku, grazzi kbira lil George ukoll il-floor manager tal-programm li anke wassalnikom din it-trasmissjoni taħt direzzjoni ta' Ivan Baldacchino. Nintaw il-ġimgħa d-dieħla il-weekend it-tajjeb. Ciao! Ringrazzja lil Living Concept, Spot On Supplies, Finestril, Casanova, KHS u Hotspot Magazine. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights. Office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Paola, 21668880. Shopping is magic. It's fun. And it's worth it. Hotspot Magazine. Great deals at home.